Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinnu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla u nistgħu nirċievu lil Ġesu. Illum hija ġurnata ferjali se niċċelebraw l-quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija, Ommu għalliema spiritwali. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Doris u Mirjam Vella. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int ħarin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tkun tajnuna għalina mulej l-interċessjoni kollha qima tal-Verġni Glorjuża Marija. Biex imqawwijin mill-għajnuna tagħha naslu għand dak li hu il-muntanja vera tagħna. Ġesu Kristu li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, issa ma hemm ebda kundanna għal dawk li jgħixu fl-għaqda ma' Kristu Ġesu. Għax il-liġi tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Għax dak li ma ferħitx tagħmel il-liġi għax kienet bla saħħa minħabba il-ġisem għamlu Alla meta bagħat l-Ibnu stess f'sura ta' ġisem tad-dnub bħala vittma għad-dnub. Bekk ikkundanna id-dnub tal-ġisem biex dak li b'ġustizzja titlob il-liġi iseħħ fina li ngħixu imma skont l-Ispirtu u mhux skont il-ġisem. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispirtu ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Ix-xewqat tal-ġisem iwasslu għal mewt. Ix-xewqat tal-Ispirtu iwasslu għal ħajja u sliem. Għalhekk ix-xewqat tal-ġisem huma edewwa ta' Alla, ma joqogħdux għal-liġi ta' Alla u anke jistgħu joqogħdu. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħi. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu u ħajjitkom minħabba il-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-mwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem il-Kristu mill-mwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda flimkien. Aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Min jista' jitlaq fuq l-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu idejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa flimkien. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob flimkien. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja.
jien ma nitaxxakx b'mewt il-midneb imma bir-reġa' lura tiegħu minn triektu biex jgħix. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi ħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilejn li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilejn kienu iżjed midien bejn mill-Galilejn l-oħra biex sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Silwam u qatilhom. Taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tejn imħawla fl-għalqa. Ma rifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tejn u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkiet l-art. Iżda dak wieġbu: inti ħallija Sinjura għal din is-sena, sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott jekk leha aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kultant jista' jiġdielna li nisimgħu l-kelma tħalla u nifhmu ftit jew xejn minnha. Il-kelma tħalla mhix ċara u għandha bżonn tinqasam. Bħal meta jkollok ħobża, inti l-ħobża ma tikolix sħiħa, għandek bżonn tkissera, għandek bżonn taqsamha. Mhux hekk? Hekk il-kelma tagħlla. Ħafna drabi jkollna bżonn naqsmuha il-kelma tagħlla. U għalhekk is-spjegazzjoni ftit tagħha mhux spjegazzjoni teoloġika jew eżeġetika, ma nafx. Ftit kelmiet. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Ittra ta' San Pawl ir-Romani u San Pawl qed jitkellem fuq xi ħaġa li tolqotna kollha kemm aħna. San Pawl qed jgħid il-ħajja hija ġlieda. Le l-ħajja mhix plain sailing, il-ħajja mhix passiġġata. Il-ħajja mhix daqshekk faċli, hija ġlieda, ġlieda. Ġlieda bejn il-ħajja tal-ispirtu u l-ħajja tad-dinja. Il-kol kemm aħna ngħaddu minn din il-kol kemm aħna qegħdin ngħixu f'din id-dinja. Hemm ġlieda bejn in-nisrani huwa msejjaħ biex jgħix il-ħajja tal-ispirtu mhux marbut mad-dinja, mal-flus, mal-pożizzjoni, mal-karriera, illum ngħidu anke mal-kelb jew mal-pet. Nintabtu mad-dinja. Li aħna bnedmin spiritwali qed jgħid San Pawl. L-ispiritu li ħadd il-ħajja. Is-silta tal-Vanġelu. Lil Ġesu tawh semmewlu żewġ ġrajiet li ġraw dak iż-żmien. Jisu qed jaqra l-gazzetta Ġesu. Semmi l-inċident ta' Pilatu. Pilatu kien hemm xi nies qegħdin joffru s-sagrifiċċju fit-tempju u qatilhom. U jsemmi 18 ruħ li kienu qegħdin jagħmlu xi xogħol fuq it-torri ta' Silwam u waqfuhom u qatilhom. U Ġesu għal dawn iż-żewġ inċidenti taf xejn. Ma jgħidx imsieken, ma jgħidx isma' kif ġralhom hekk? Isma' ta' minnu t-tort. Le ma jgħidx hekk. Jirrepeti l-istess frażi. Jekk ma tindmux, il-koll tintilfu bħalhom.
Għana kik konna għodna jgħidu isma, ma ta' minnu t-tort, isma, ma l-insurance, imma, jekk ma tindmux jgħid Ġesu, intom tintilfu bħalu. Darbtejn jgħidha. Imbagħad iġib parabola. Jgħid parabola, kien hemm siġra tat-tejn u s-sejt. Din sabiħa ta' is-sejt min hu s-sejt? Il-missier. Il-missier ma jfittex il-frott u ma għamlix frott. U jkun hemm dan il-qaddej. Jgħidlu mura l-aħħa, għax għalfejn se tibqa' tkitlat, ja ma tagħtix frott. Iżda dak wieġeb inti ħallija sinjur għal din is-sena. Sa ma nasqilha madwarha. Min hu dan il-qaddej li ħajasqilha madwarha l-istiġra? Ġesu Kristu. Ara jagħtina opportunità oħra. Din il-parabola titturina il-paċenzja li Alla għandu magħna. Jistenna kontinwament li nikkonvertu u li nagħtu l-frott. Meta sa tikkonverti, meta sa ddu lejn Ġesu Kristu, meta sa tagħti ħajja tajba, sa tgħix ħajja tajba, meta sa tgħix il-Vanġelu, l-kelma ta' Alla. Din hija l-parabola tal-lum. Tolbu l-mulej illum biex jagħtina d-dawl ħalli nħossu din il-kelma tiegħu u nħalluha taħdem fil-ħajja tagħna. Alla tagħna huwa tqil biex jadab u kollu mħabba. Nitolbuhu ngħidulu ħen għall poplu tiegħek mulej. Ħen għall poplu tiegħek mulej. Biex il-Knisja bil-kelma u bl-email issejjaħ lil bnedmin għal konverżjoni li twassalhom għal ħelsien tas-sew ta' wlied Alla nitolbu. Ħen għall poplu tiegħek mulej. Biex l-impenn soċjali ta' dawk li jemmnu jissupera d-diplomazija tal-Istat għal ġustizzja skont il-Vanġelu nitolbu. Biex kull nistani jagħmel xogħlu b'attenzjoni partikolari lejn dawk li għandhom xi diffikultà jew huma immarkati mid-tbatija nitolbu. Biex din il-komunità nistanija titgħallem is-sabar ta' Alla u jkollha l-kuraġġ tiżra l-kelma tiegħu kullimkien nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex kull darba li niġu għall-Ewkaristija nħallu l-kelma tiegħek tinżel fil-qalb tagħna nitolbu. Ismana, nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għedjhom it-talb tagħna, nitolbu bo speċjali għal morda u għal dawk li għaddejn minn momentej diffiċli fil-ħajja biex ikomplu jafdaw f'Ġesu nitolbu. Nitolbuk għall-erbieħ ta' Doris u Mirjam Vella biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbuk għall-familji kollha tagħna, mulej żomm idejk fuqna l-koll nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għall-paċi fid-dinja, mulej jagħtina l-paċi li tant għandna bżonn. Dawwal lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jalfu t-toroq tad-dialogu u tal-paċi u mhux tal-armamenti u tal-gwerra nitolbu. Ilqamu lejn dawn it-talbiet tagħna. Ħnina kbira tiegħek tbiddel qlubna sabiex ħilsa minn kull ħażen ngħixu biss għalik fil-qadi ta' ħutna il-bnedmin kollha. Bi Kristu siedna.
Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. B'dawn l-offerti li ġibnilek bil-ferħ kollu ta' qalbna, qaddes mulej il-qaddejja tiegħek li l-Verġni Mqazza tgħallem bl-eżempju tagħha u żżomm taħt il-ħarsien tagħha biex huma jħarsu skont ir-rieda tiegħek il-wiegħdiet tagħhom tal-magħmudija b'qalb sinċiera jaqdu lilek u lil ħuthom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk u nxandu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni. Hija msieħba sewwa fil-misteru ta' Kristu ma tieqaf qatt tnissel uliet għall-Knisja u tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex hija ġbija ta' ħajja evanġelika li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitalmu minnha kif inħobbuk fuq kollox skont il-fehma tagħha. Nikkontemplaw bla qiegħda l-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli tas-Logħwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-Logħwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed Lienna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Doris u Mirjam Vella li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek
sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema hekk dafrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejt iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u nmiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tajlek dan il-ġisem u t-tem għat-tistijak eħlistna meħtijiet kollha u minn kull ħaseb. Żomna dejjem fil-momenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħares għal-ħajja ta' dejjem.
U bil-wieqfa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqarbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek ilqani biex mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Issa li tqalbilna bil-ġisem u d-demm għażiż ta' ibnek, il-grazzja ta' mħabbtek taqadna flimkien u tatina li nkunu tassew nixbħu lil Verġni Mqazza Marija fil-virtujiet tagħha. Bi Kristus jiedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Avamarijiet il-Madonna f'ġiħet 3 ijiem li damet fil-qabar li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom b'mod speċjali. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna